Il-kwitaċ sarmet ju piċċinino, aħna għadnaw edin ftit momenti eżatt wara tmiem il-loba Udinese Inter, għadna biċċa waħda l-Gazzetta tal-Ħaninalla, jiġifieri dak li għandna xi ngħidu sejjer ngħidu xorta. Udinese wieħed Inter tnejn. Irnexxielna nirbħu logħba illi ħankun onest ma'kom ma kontx qed nemmen li se nirbħu minn dak li rajna llum ġewwa il-ground. Logħba illi tikkonferma l-ebbusija tal-istadju Friuli tim tal-Inter illi tal-aħħar ma tantx niftakar rebħiet ġo dak il-ground. Imma daw kollha li diġà kellhom il-statuses lesti. Il-reaction sa' dan il-video lesti. Il-kummenti tipo fid-derbi ma teħduħ għal-kem dik is-sena naraw. Spjazze irtiraw kollox il għaliex Davide Frattesi għamel xogħlu u reġa' wera l-utilità tiegħu tal-istaġun. Dan mhuwiex l-ewwel gowl li Frattesi għamel deċiżiv ta' din il-portata. Għamilha mal-Verona għalija anki l-gowl tad-derby kien importanti wkoll mhux qed tittini l-memorja imma naf li għamel iżjed goals importanti Frattesi swina nis-sena tiegħi. Kif swina? Anzi fil-fema tiegħi ħafna biżjed. Imma il-ġerarkija hija li hija. Dejna il-logħba Fultin tista' tgħid illum labna għajn Bastoni illi floku lab Carlos Augusto. Nfakkarkom li qegħdin live għal kull min jixtieq jikkummenta diġà qed nara xi kummenti wkoll, se naqrawhom iżjed tard. Biss illum fl-ewwel taqsima ma konniex daqshekk accurate. Bdejna ntellaw xi blalen imma ma tantx oġbuni llum. U mbagħad l-ewwel ftit mumenti qabel tmiem l-ewwel taqsima tant nies kellu jiskurja propju. Samardzic, Denis Boy, li minn hawn nixtieq inselliblu wkoll talli kien paħnan biżżejjed u mnalla kien paħnan biżżejjed li sema minn missieru u ma ġismana nofs miljun għax kieku ma għamilniex dak il-merkato fenomenali li għamilna minkejja r-riservi kollha li kelli jien. U mbagħad fit-tieni taqsima dawwarniha penalti li kien imma biex ma noħodx kbira li nisimgħu xi kummenti tipo ma rottalik xorta. U il-gowl finali ta' Frattesi. Jiġifieri kif jgħidu t-Taljani tutto bene quel che finisce bene, imma żewġ notamenti li nħoss li għandi nagħmel. L-ewwel nett għal daw kollha li għadhom jemnu f'Barella captain. Le. Anki dik il-likulazzjoni tal-ħemur jipprotesta ma' referi. Mhuwiex it-tratt ta' kaptan illi rridu aħna. Forsi għax jien nemmen bis-silent leaders bħalma kienu Zanetti u Facchetti. Ma mhijiex trid li nara f'lider jiena. It-tieni ħaġa qed tinkwitani. In-nixfa fuq quddiem, speċjalment Lautaro Martinez. Ilu ma jiskurja ħafna, għandna bżonn il-gols ta' Lautaro imqar sakemm nagħlqu tal-impierek kampjonat b'mod matematiku. Issa Lautaro ħajkun sospiss mal-Cagliari, jalla jidħol fit-22 ta' April kontra dawk u nifqu għalissa. Jo voldiri, imma fimtu eżatt fejn irrid nasal. Jiġifieri, plejer ieħor lillum id-delutini kien Acerbi illi għamel
ta' żbalji mhux ħażin, biss is-subs kollha għamlu xogħolhom. Bakanan, Arnautovic, Sanchez, Frattesi li ġab il-gol ta' rebħa, jiġifieri ejja. Il-matematika dejjem qiegħda tersaq viċin. Ejja ngħidu hekk għaliex jiena fil-fema tiegħi illi irbaħnieh mar-Roma mal-iskurja bastoni. U ħanagħmel parentesi żgħira għal dan ħafna supporters tal-Inter illi qegħdin jisimgħuna. Jiena diġà bdejt nipprepara xi merchandising għar-rebħ tat-tinistilla. Voldiri malli jkollna l-matematika tisimgħu minn għandi fuq il-merchandising li nistidintixxu minn kumpanija li qegħdin naħdmu magħha appuntu fuq dan il-lat. Mela, nibdew naraw x'kummenti minn tagħkom fil tiegħi. Ħalli wkoll nkun nista' inwiġibkom. Mela Matthew Piccinino wiġibnieh mill-ewwel, Flomar Brinkat li tirbaħ fl-aħħar minuta dejjem sabiħ li naqbel miegħek Flomar. Voldiri, għal-kem jena wieħed minn dak it-tip ta' bniedem illi inħobb l-affarijiet komdi. Imma li tirbaħ fl-aħħar minuta huwa dejjem sinjal ta' gols pesanti. Bħal appuntu għam il-fratez illum. Nowil Tabone, jina li jasawa ħafna Marko Arnautovic min jifhem fil-futbol jaf li għandi raġun. Ok, ifimni Arnautovic jien ma ngħidx li d-delu dina għaliex fejn seta' tmilu għamlu. Volliri, imma xorta waħda mhux biżżejjed. Fis-sens ta' numerikament xorta waħda nħossi kellna bżonn attakkant ieħor. Iżjed kummenti, Glenn Caruana jien ma nafx kif tibda jieħu li kibati biex jerbaħ il-lum. Glenn għandek punt, imma fakrek ħaġa. La fl-Italja ma jeżistix id-differenza ta' gol biex tirbaħ il-lig. Jekk nifhmu kif irbaħna llum. Biżżejjed. L-aqwa li tirbaħ. U rebħiet bħal tal-lum li jtuna l-Scudetto ġo ground diffiċli bħal huwa udine għalina. Kalma Glenn. Iż-żmien ta' ċelebrazzjoni ġej u ġej fil-qrib. Joseph Brigat, fratti gol zona Cesarini, vittorja meritata su un kampo diffiċili, ejja minn hemm pratikament Joseph għal diġà kummenti illi qed jien. Kummenta Nowil Tabone li naqbel ħafna miegħu, hemm grupp sabiħ u dak jirbaħ. Fejn hemm laqda hemm is-saħħa l-aħwa. U anki nifrenjhom mal-gowl ta' Frattesi kif ħareġ it-tim kollu, turik laqda kbira li hemm fl-iskwadra. Long it may continue. Ruben Spiteri, illum Inzaghi rebaħna induna l-bidliet li rridu jisiru eżatt. Inzaghi li kull ċieħu mertu għal dak li hu l-iskudetto ta' tinistilla li ħajbqa jiġi mfakkar għalih għal ħafna snin. Joseph Brinkat, kummet fuq Martinez, ferm ma skurjax, pero ġab żewġ il-dan il-gowler u l-aħħar weta l-grazzja talla u waqa' taħt il-lasta. Dik ukoll, imma till jeħtieġ naraw gol ta' Martinez. Jalla jiskurja fil-logħba li jmissu jilgħab. Imma fuq dik ma nixtiex nitkellem. Simon Gabriel logħba sieħa jiddefendu u sabu ballun li ħassa jdieħel bil-mod il-mod. U min kellu jiskurja Simon. Imma Alla ma jħallas bid-nar taħat. Kif jgħidu. Andrej Demek, rekord illum, 31 logħba konsekuttiva li tim jiskurja, Inzaghi out. Applaus l-Andrej li laqat il-musmar frasu għal daw kollha li jridu lill-Inzaghi barra, issa jimx nkun onest magħkom. Meta ġie Inzaghi wkoll konċettiku, imma tiftakru x'kont ngħidilkom, ejja nħalluh jaħdem u mbagħad niġġudikawh. Mela, Martin Attard, supporter ta' Milan, mistoqsija leġittima. Taħseb li l-Inter overperformed dis-sena jew underperformed l-aħħar sentejn? Domanda interessanti din. Overperformed dis-sena jew underperformed l-aħħar sentejn. Jiena naħseb aktar murattin waħda ta' Martin. L-Inter underperformed fl-aħħar sentejn.
Jekk qed nitkellmu fuq il-kuntest tal-kampjonat, għaliex ma rridux ninsew li fl-aħħar sentejn il-baħna truppi Taljanatej u wasalna fejn il-tlifna b'Cup Champions League. Ma fil-kampjonat forsi we underperformed. Dik hija tweġiba tiegħi Martin insellimlek u nawguralek ukoll għat-tim tan-Naxxar Lions li ssalvaw fil-kampjonat BOV Premier. Anthony Abela, Forza Inter, nsellimlek. Frank Rogers, naqa grinta rinta fit-tinħaf u baħna, proset. Kumment ieħor Simon Grabil u ħaġoħra l-kurva nord tal-bliħ ma jifqu fuq taħseb li qegħdin home. Dika 100%. Konferma li aħna fl-Italja għandna l-aqwa support. Looking forward li nara l-video ta' Bjapri, il-ħabib tagħna Biagio Previtera, li jkun qed jagħti iktar insights minn ġewwa l-kurva ħalli tkun tista' taraw is-saħħa vera tagħha. Mark Sammut, Sanchez iġobni midfielder, Jason Camilleri, Lautaro Turam jom staġun si jiġbdu l-ħabel għalek jidem konnet li fi-Champions League ma stajniex naslu żewġ attakkanti u dik vera. Jason, jekk ma niftħux feriti naħseb aħjar. Għaxina li fil-fatt anki l-fatt li għadem dik il-kompetizzjoni jgħad barra. Nipreferi għada jgħad sejr l-Interclub fl-Luxemburg nilab il-padel, ma insomma. Joseph Magri, il-ħabib tagħna YouTuber Milanista, sellim lek Jos. Minn mindu nqalgħu mill-Champions League l-Inter naqsu ħafna mill-logħob. Għandek punt ta' Jos. Imma mhux li tilab tajjeb jgħod li tirbaħ. Ma nagħtux bil-mentalità ta' sakki vincere konvincere. Jien il-mentalità tiegħi hija l-importanti 3 punti, jiġu kif jiġu l-importanti 3 punti. Mela, u b'dan il-ħsieb jiena ħanqaf hawnhekk, ħadtilkom raskom iż-żejjed naħseb għal-lejla. Nfakkarkom illi dan il-video minn hawn u ftit momenti oħra se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu tagħmlu dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu li sejrin noħorġu matul il-ġimgħa. Il-video li miss jiddirli illi ser ikun nhar il-ħamis li ġej ir-reazzjoni ta' Kert għall-logħba bejn Arsenal u Bayern Munich. Eżatt, il-video li jmiss se jagħmlu Kert il-ħamis bil-logħba Arsenal Bayern. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-kastejn naħseb nista' terġgħu taraw il-ġimgħa d-dieħla. Nsellilkom il-lejl tajjeb il-kulħadd u bħal dejjem se nfakkarkom f'dak il-kor illi inħobb qed sirt ngħid minn ftit tal-logħbiet ilu imma li tal-waqt se tibdew tisimgħu biżjed insistenza. I campioni dell'Italia siamo noi.